Xi qabelkom ħalli Selmulkom sinjuri u nilqawkom għal xouter min jaf kif qed tarawna bħalissa b'xi biċċa pizza qudiemkom tikluha u ssegwuna Inti l-pizza. Jiena xirajt ikolla kollha. Anke aktar. Ma ġiex nikolla miegħek. Għaliex? Għax jien dejjem meta mmur nieħu pizza nipprova mmur ma' xi ħadd li naf li mhux se jispiċċa. Għalli kif nispiċċa tiegħek nkun nista' nħodlu minn tiegħek. Tajjeb, xidwa fik. U hemm xi ingredjenti li żgur ma tarahomx fuq pizza. Fimni ma jgħalt, jivien kollox nikol. Imma, eżempju, daw il-pizzas li għamlu ħafna ġobnijiet differenti. Quattro formaġġi. Ma tantx inħobbhom. Tal-pineapple provajta ma toġobniex, ġifieri le. U bil-potato tħobba? Potato. Potato. Potato x'inhu? Ma taf jien potato. Ma nafx. Għandna rrid jien potato. Rajtniex potato għandi. Ejja, għatt il-potato minn hemmhekk u ħammorru u ħankomplu nixbru xi ħaġa għall-puttini. Ħattom tiegħi li tajtek. Illum qegħdin fil-pompa tal-petrol ta' Ħalaxa u ħankunu qed inkomplu l-kampanja tagħna ta' Puttinu. L-ewwel 4 vejikoli li jidħlu ħadkun qed tmur kemm jagħtu petrol jew diesel jew fuel insomma għal Puttinu. Ejja nibdew. Kemm ħantuha? Kemm ħantuha? Mimlija, ħanimlija. 40 naħseb jew. Mela, il-flus tiegħek illum ħajmorru kollha għal Puttinu. 40 euro. Tajjeb? Tajjeb, imlielu. So today, the fuel you will give will go for Puttino. Okay. Thank you for your donation by fuel. Kull 1 cent li ħatitfa' fil-karozza ħatkun qed tmur donazzjoni għal Puttino. Tajjeb, ħafna. Grazzi ħafna tal-li qed tagħti il-petrol jew diesel jew ma nafx. Tija, ejja, mlija, gammor. Grazzi ta' donazzjoni minn ma taf. Grazzi. To bene, grazie, tu? Bene, quello che metterai nel serbatoio andrà per una donazione a Puttino. Ok, va bene, non c'è problema. Grazie. No, di nulla. €100 oħra ħajkunu qed jiżdiedu ma' somma kollox issa għandna total ta' €1000. Jekk l-azzjenda tiegħek tixtieq tagħmel xi ħaġa bħal di, ikkuntattjawna fuq dan in-numru. Nirringrazzjaw lil Pitstop. U skont ir-rivista popolari Forbes, qalu li Malta hija fost l-isbaħ pajjiżi biex wieħed imur jirtira fiha. Ma sa di mhux niktbuha biss, diridu nistaqsuha u naraw hekk nemmnux li din hija verità. Mela ħammur infittex in-nies irtirati u nara jekk hux ta' veru jew le. U biex nara jekk Malta hix wieħed mill-isbaħ postijiet fejn wieħed jista' jiġi jirtira, ma naħsibx jew post isbaħ minn Marsa Xlokk. Inti irtirat? Pensjonat? U kif tħossa Malta għal xi ħadd pensjonat? Taħseb li huwa post sabiħ biex tirtira? ħafna. U x'għandu sabiħ Malta biex tirtira fih? Kollox, kull ma tixtieq għaw Malta. Napprezza li niġi għal kwiet mal-bieb, ninżel nawm, niġi imparlaw. Tajjeb, u pensjoni nadduha? U nadduha tajjeb u għol. Mela dak laqwa. Kif tħossa Malta biex tirtira fiha? Tajba għaw. Tajjeb, imma xem tajjeb hekk? Kollox. Kollox joġbo. Għasul ġennata għagħde għaw marsa xlok. Kun ħadġajaw. Għajjena jgħajdu Imxie sifan għami għajna għam kun ħadġajaw id-dinja. Għalfi għodim id-dinja kun ħadġajaw naħku jena mumman. U għaf, sibtu post ta' ziffa kollox għandek. Ġennata għagħda u sondek. Ġoza, eġvint kont l-Ingilterra fej? L-Amerika? L-Amerika, right. Tixtieq tiġi tirtiraw? Yeah. X'joġbok dwar Malta ma biex tirtira? Hawnhekk l-għaxqa tiegħi, il-climate. Climate. According to what I know in the United States, Malta has the best climate in the world. Tara xbin. Ċaw, għaw gowri, gawdu. Gawdu. U taraw, anke Amerikani jixtieq jiġi jirtira Malta ġifieri il-Forbes kellhom raġun. They were right. U sinjuri dik kienet lejl oħra magħna ta' shooter. Tottajtu aħna meta ħanirtiraw? 64, 65. Ma jiena mhux letata. Le? Jiena iddeċidejt li meta nibda nagħmel daw it-tliet affarijiet f'daqqa ikun wasal iż-żmien biex nirtira.
X'inhu ma tliet affarijiet? Nisol, joħroġ li bizbal u jagħmel il-gas minn wara. X'meta dawk it jibdew jaħdmu f'daqqa bħala ħaġa sieħa ngħid Mozza lażim il-nirti. Nejġa qiegħed hemm. Ejja,